Buongiorno, xtaqt niddiskuti magħkom l-idea tal-Orbit Stabilizer Theory. Di ġiet malma lili b'dal mod li kan ħanaqsam magħkom mingħand il-Professur Lauri fil-Unit Group Theory fit-Third Year li qiegħed fiha jiena bħalissa u kienet xi ħaġa li laqtitni ħafna. Din il-mod ta' kif ħaniddiskuti l-idea wkoll tistgħu issibuha fil-ktieb Groups and Symmetry ta' Mark Anthony Armstrong. Jekk jien għandi kaxxa, so cube, f'kemm il-mod nista' indawwara b'tali mod li din ħadd idher differenti fuq il-mejda. X'irid ngħid da, jiġifieri jekk jiena kull endpoint, kull vertex intih numru u kull witch intih kulur, mekk jiena indawwara l-cube ħajkollha orjentazzjoni differenti. Mela, ħana ħsbu naqa' fuqha kemm hemm minn dawn il-modijiet differenti. Jekk jien naqbad lill-kaxxa, so għandha sittu ċuħ. So jien ngħidu dawarnija u għażilna witch u ħanżommuha fuq dal-witch. U ċuħ hemm sitta. Mela nistgħu nagħmlu sitt dwiriet biex nġibu witch partikolari, so għandna sitta. Issa, kemm għandna modijiet li nistgħu indawru lill-kaxxa b'tal mod li nħallu dal-witch ħares lejna. Jekk peress li aħna għandna erba' vertices fuq dal-witch, nistgħu ndawruha b'erba' modijiet li ħajbidlulna l-orjentazzjoni tal-kaxxa imma xorta jħallu il-witch jidher hemmhekk. Allura, jekk naħsbu fuqha, għandna 24 mod, 6 times 4, modijiet differenti ta' kif nistgħu ndawru din il-cube. U din l-idea hija l-bażi tal-Orbit Stabilizer Theorem. L-Orbit Stabilizer Theorem tgħidilna illi n-numru ta' elements ġo group. F'dal-każ il-group huwa t-tidwir li nistgħu nagħmlu bil-kaxxa. Jista' jiġi kkalkulat billi timmultiplika l-ammont ta' oġġetti li għandek fl-orbit u l-ammont ta' oġġetti li għandek fl-stabilizer. Issa, ħa naraw b'mod prattiku x'ilma dawn l-affarijiet dal eżempju. L-orbit f'dal każ huwa l-orbit tal-oċuħ. So jekk jiena għażilt witch, fl-orbit ta' dak il-witch għandi sitt oċuħ oħrajn. U l-oċuħ l-oħrajn. Fl-stabilizer ta' dal witch ħajkolli il-tidwir kollu li ħajħallili dal-witch emmek. U da ħajkun it-tidwir li ħajdawwar il-kaxxa b'tali mod li ħajdawwar dawn il-vertices. U għalhekk ikolna 6 times 4 li jiduna 24 elements tal-grupp. U dan huwa l-qafas tal-Orbit Stabilizer Theorem.